21 jum wara l-elezzjoni ġenerali ta' 30 ta' Mejju, 79 deputat parlamentari ħadu l-ġurament tal-ħatra. Il-15 il-Parlament mill-indipendenza l-hawn huwa kompost minn 42 deputat tal-Partit Laburista u 37 fisem il-Partit Nazzjonalista. Is-seduta inawgurali bdiet tal-ħabta ta' 11 ta' filgħodu bl-iskrivan tal-Kamra taqra r-riżultat uffiċjali tal-elezzjoni ġenerali kif ukoll tal-elezzjonijiet każwali u tal-mekkaniżmu għall-bilanċ tal-ġeneru. Mumenti wara, il-Prim Ministru Robert Abela innomina lil Carmelo Abela bħala Speaker għall-Kamra tad-Deputati. Nipproponi l-Sur Carmelo Abela bħala Speaker tal-Kamra tad-Deputati. Min jissekonda? Jissekonda l-Deputat Prim Ministru Leonor Ian Borg. Rimarki? Mawx rimarki? Se ngħaddi biex inqiegħed il-mistoqsija. Il-mistoqsija hi li l-Onorevoli Carmelo Abela jkun elett Speaker tal-Kamra tad-Deputati. Dawk favur? Dawk kontra? Il-mozzjoni għaddiet nem kont. L-Onorevoli Carmelo Abela huwa elett Speaker tal-Kamra tad-Deputati. Nomina ta' Abela sabet l-appoġġ tal-Oppożizzjoni. Jalla din il-15 il-leġislatura tkun leġislatura li issaħħaħ il-fiduċja fil-Parlament, tolli il-livell tad-dibattitu pubbliku, tkun karatterizzata mir-rispett u tkompli tagħti ġieħ lil Malta pajjiżna u lill-poplu kollu tagħna. Wara l-ħatra tal-Speaker kien immiżdik ta' Deputat Speaker bin-nomina ta' Bernard Grech issir mill-Prim Ministru u s-sekondata mill-Kap tal-Oppożizzjoni. Nipproponi lil Dr. Bernard Grech bħala Deputy Speaker tal-Kamra tad-Deputati. Min jissekonda l-Onorevoli Kap tal-Oppożizzjoni. Jiena nibqa' impenjat biex flimkien miegħek, Mr. Speaker, taħt il-gwida tiegħek naraw li dan il-Parlament jaħdem f'demokrazija parlamentari aktar b'saħħitha u aktar effettiva. Grazzi. Wara, iċ-ċerimonja tal-ftuħ statali tal-Parlament komplit bloti tal-ġurament tal-lealtà lid-deputati kollha. L-ewwel li ħadu l-ġurament kienu l-Prim Ministru Robert Abela u l-Kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg, segwiti mid-deputati f'ordni alfabetika. F'din l-ewwel seduta l-Parlament ivvota favur bosta mozzjonijiet imresqa mid-Deputat Prim Ministru Ian Borg. Fl-istess waqt, il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat, Giulia Farrugia, ippreżentat għall-ewwel qari abbozz ta' liġi li emenda l-Kostituzzjoni biex id-diżabilità tiżdied bħala karatteristika protetta. Il-Kamra tad-Deputati aġġornata 22 ta' Ġunju.